L-evidenza qed turina li s-sitwazzjoni fl-edukazzjoni hija mera eżatta tas-sitwazzjoni fis-soċjetà, fejn il-faqar huwa fattur ewlieni li qed jikkontribwixxi wkoll għar-riżultati qed jiksbu l-istudenti. Hekk qal il-Professur Carmel Borg, kap ta' Dipartiment tal-Fakultà tal-Edukazzjoni fi ħdan l-Università ta' Malta. Dan wara li fl-aħħar jiem l-istatistika uriet kif 20% ta' dawk li għamlu low levels m'għaddewx minn dawn l-eżamijiet. Il-riżultati fl-edukazzjoni jirriflettu l-qasma li hawn fis-soċjetà. Mela s-sistema edukattiva inġusta hija mera ta' soċjetà inġusta. Għandek qasma fl-edukazzjoni ta' min qed iġib ir-riżultati u mhux qed iġib għax għandek qasma fil-soċjetà ikbar. U meta wieħed janalizza min qed jeħel f'dawn l-eżamijiet, ħafna drabi nindunaw li huma tfal li ġejjin propju minn sfond tajjeb soċjali, ekonomiku diffiċli li qegħdin imorru ħażin f'dawn l-eżamijiet. U kollox jindika li l-faqar huwa wieħed mill-fatturi li qed iwassal għal dawn ir-riżultati ħżiena. Min qed jgħix fil-faqar, min ma jafx jekk hux ħajjiekol il-lejla, min ma jafx jekk għandux saqaf tajjeb fuq rasu, diffiċli joqgħod jaħseb u l-ġenituri tiegħu dwar l-edukazzjoni. Min għandu problemi ta' saħħa mentali fid-dar, diffiċli jaħseb fuq is-sistema edukattiva u fuq ir-riżultati edukattivi. Mela hemm kuntest soċjali li mod strutturali qed jikkontribwixxi bis-saħħa lejn dawn ir-riżultati. Il-Professur Borg żied jgħid li hemm xibka wiesa ta' raġunijiet għalfejn qed ikollna dawn ir-riżultati ħżiena fl-eżamijiet. Jekk irridu nifhmu bis-serjetà dawn ir-riżultati fl-edukazzjoni, ma nistgħux nibqgħu fl-edukazzjoni, irridu mmorru għal politika soċjali, irridu mmorru għal politika ekonomika, irridu mmorru għal politika fiskali, irridu mmorru għal politika kulturali, irridu mmorru għal politika tas-saħħa. Ara daqsxejn kemm hi komplessa din is-sitwazzjoni fl-edukazzjoni, kemm ħafna drabi nibbanalizzaw meta nippruvaw nissimplifikaw ir-raġunijiet għalfejn forsi qegħdin infallu propju fis-sistema edukattiva. Il-Professur Carmel Borg tkellem ukoll dwar kemm huwa importanti li tħassib tal-ġenituri tal-għalliema u anke tal-istudenti infushom jingħaqdu mal-evidenza tal-akkademiku u tar-riċerkatur ħalli tinstab l-aħjar soluzzjoni f'dan ir-rigward. Vera, qed ikun hemm konsultazzjoni, ma ikun hemm konsultazzjoni f'silos, mela jiltaqgħu magħna bħala fakultà, jiltaqgħu mal-għalliema, jiltaqgħu mal-amministraturi. Dik mhix l-istrateġija li jiena ovvjament nara li hija produttiva. L-istrateġija produttiva hija meta dawn il-kurrenti kollha jiltaqgħu fi spazji pubbliċi u jiddjalogaw flimkien u jirriflettu flimkien biex tieqaf din l-idea ta' swaba jippuntaw lejn xulxin. Huwa qal li wieħed m'għandux jiffoka biss fuq ir-riżultati għax l-edukazzjoni mhijiex sempliċement ir-riżultati biss. Hemm bżonn diskussjoni serja pubblika u onesta dwar x'kontenut qed nagħtu l-tfal, dwar l-esperjenza mela kurrikulari li għandha qegħdin nagħtu l-tfal. Għax jista' jagħti il-każ li t-tfal qegħdin jgħaddu mill-eżamijiet, ma l-esperjenza kurrikulari tagħhom mhijiex ta' kwalità, mhijiex tas-seklu 21 u jista' jagħti il-każ li għandna sorpriżi meta nirriflettu bis-serjetà dwar din l-esperjenza li hemm possibilità li qegħdin nedukaw mhux għall-preżent u għall-futur, imma din nedukaw għal-passat. Il-Professur Carmel Borg jitkellem ukoll dwar il-formazzjoni li qed tingħata lill-edukaturi u saħaq li għandu jkun assigurat li t-tfal jingħataw il-formazzjoni li verament għandhom bżonn. Aħna żguri li kull adult li qiegħed ma' tfal huwa kwalifikat, huwa denju li jkun fil-klassi ma' tfal. Aħna żguri li kull min qiegħed ma' tfal vulnerabbli huwa kwalifikat biex ikun ma' tfal vulnerabbli. Huwa qal li wara dan ir-riżultat ħażin fl-eżamijiet din is-sena kien hemm ammont akbar ta' nies fosthom professjonisti akademiċi u anke politiċi li juraw it-tħassib tagħhom għal din l-istatistika. U din hija xi ħaġa pożittiva għax turi li kulħadd huwa lest li jaħdem aktar sabiex l-istudenti jkollhom l-aqwa tagħlim.